Waqt il-konferenza ġenerali straordinarja tal-Partit Laburista l-ġimgħa filgħaxija għaddew l-emendi mresqa mill-Prim Ministru Roberta Bela u mill-Partit Laburista. Waħda mill-emendi dik li l-kariga ta' deputat mexxi għall-affarijiet tal-partit tista' tiġi kontestata minn membri parlamentari. Dawn l-emendi mresqa li jwassal aktar tiġdid fil-Partit Laburista biex jibqa' l-akbar forza politika f'pajjiżna. Għal din il-konferenza ġenerali straordinarja kien hemm preżenti l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela flimkien mal-amministrazzjoni u d-delegati tal-partit. Wara din il-konferenza ġenerali straordinarja l-Prim Ministru mexxej Laburista rreaġixxa dwar dan f'kummenti mal-medja fejn semma l-importanza tat-tiġdid fil-partit ifissru aktar bidliet fil-pajjiż. Nemmen ukoll li biex partit politiku jibqa' rilevanti irid ikun katalista wkoll ta' bidliet fih innifsu u nemmen ukoll li qed nibagħtu dan il-messaġġ b'saħħtu illi fil-waqt li nibagħtu messaġġ ta' ringrazzjament għal kull min ħadem fid-diversi karigi fil-Partit Laburista u anke ġewwa l-Gvern, il-proċess ta' ġdid l-ikbar żball li tista' tagħmel huwa li tirreżistih. Għaliex meta inti tirreżisti il-bidla nemmen li tkun qed tibgħat messaġġ żbaljat illi ma tix tibqa' iġġib ir-riformi fil-pajjiż. Qabel li nata bidu għall-konferenza stqarrija tal-Partit Laburista ħabbret lill membru parlamentari Rosjen Kutajjar se tkun qed terġa' tieħu posta fil-Grupp Parlamentari Laburista. Iżjed kmin illum ukoll il-mexxej Laburista Roberta Bela ħabbar li Leonid Mekej se jkun il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Partit Laburista minflok Randolph De Battista li l-ħamis ħabbar li se jirreżenja minn dan ir-rwol. Sa dan it-tant qabel din il-konferenza l-membru parlamentari Ewropew Alex Agius Saliba wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti hekk kif kien dieħel għall-konferenza fejn tkellem dwar l-emendi u d-deċiżjoni li se jkunu qed jittieħdu f'din l-istess konferenza u indika l-interess tiegħu fil-pożizzjoni ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Kemm il-darba tiġi approvata l-emenda waqt li enfasizza li għalih l-interess ewlieni jibqa' li l-Partit Laburista jissaħħaħ u jerġa' jikseb maġġoranza fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Ikkummenta wkoll Jason Micallef li se jkun approvat bħala delegat speċjali tal-amministrazzjoni għall-implementazzjoni tal-manifest elettorali f'din il-konferenza ġenerali straordinarja u qal li jinsab onorat b'din il-pożizzjoni importanti li l-amministrazzjoni tal-partit qed tafdalu. Din il-konferenza ġenerali straordinarja tissir bitħejja għal konferenza ġenerali tal-Partit Laburista li jiskeddata bejn it-13 u l-15 ta' Settembru li ġej fejn matula se jinħatru l-karigi tal-amministrazzjoni Laburista bin-nominazzjonijiet tal-jom jinfetħu bejn it-23 u l-25 ta' dan ix-xahar.